Nsemmilkom jiena Patri Marcello Ghirlando nerġa' nistedinkom għall-14 il-meditazzjoni fuq il-Vanġelu skont San Mark. Din hija t-tieni serje tal-kwarta mal-kelma. Jekk tiftakru għal min qed isegwina, fl-aħħar riflessjoni ġibna quddiem għajnejna l-ewwel parabola ta' Ġesu illi nsibu fil-Vanġelu skont San Mark, il-parabola tal-bidwi li joħroġ jiżra, parabola li kif rajna Ġesu jfisser l-atteġġament tal-bniedem quddiem il-kelma setana tiegħu. Il-miżerrija li taqa' fil-mogħdija u jiġu l-għasafar u jikluha, u meta aħna nisimgħu kelma ma nifhmuhiex, ma nifhmuhiex, tiżloq minn fuqna ħallilna fuq il-papri, wa xogħol ix-xitan li jixtieq iżommna bogħod mill-kelma. Il-miżerrija li taqa' fuq il-blat u dak li jilqa' l-kelma immerruq ma jkollux ma li tiġi naqra prova fil-ħajja il-bniedem jaqta' qalbu mill-preżenza tal-Alla ħajtu, hemm iż-żerrija li taqa' qalb ix-xekk. Ġesu jfakkarna u meta aħna nilqgħu l-kelma forsi nilqgħuha bil-ferħ imma nħallu l-inkwiet żejjed u l-ħsieb żejjed għall-ħwejjeġ tad-dinja joħloq il-kelma li allura ma tagħmilx frott. Aħna tlabna li Alla nkunu art tajba, ħalli bl-entużjażmu tagħna għall-kelma nagħmlu l-frott u skont il-żelu li jkollna minn 30, minn 60 u minn 100. Eżatt wara din il-parabola Ġesu fil-fatt jgħallem permezz ta' 3 paraboli oħra osra qegħdin fil-Vanġelu skont San Mark fir-raba' kapitlu mill-vers 21 sal-vers 34. Għandna l-parabola tal-mużbieħ, il-parabola taż-żerrija li tinbet waħedha u l-parabola taż-żerrija tal-mustarda. Ma bħalma nagħmlu dejjem qabel ma nersqu lejn il-kelma ejjew nitolbu lill-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Dik it-talba ċkejkna li għallimna l-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu it-tieni. Spirtu Qaddis, inti il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, Spirtu ta' Slim, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja, Spirtu Qaddis. Ħan nisimgħu bħalma nagħmlu s-soltu, issa drajtu il-pattern, ħan niggustaw billi naqraw minn qalbna din il-kelma ta' Alla li jagħtina il-ħabib tagħna San Mark. U Ġesu qalilhom jaqgħu il-mużbieħ iġibuh biex iqegħduh taħt il-modd jew taħt is-sodda, mhux fuq l-imnara iqegħduh għax ma hemm xejn moħbi jekk mhux biex jingħara u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. U qalilhom oqgħodu attenti x'tisimgħu bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. U qal is-salt ngħatalla bħal meta raġel ikun xeħed iż-żerrija fl-art. Rieqet jew imqajjem bil-lejl jew binahar, iż-żerrija tinbet u tikber. Bla ma jaf kif. L-art trott minnha nfisha l-ewwel il-barma, imbagħad iż-żbula, imbagħad il-qamħ mimli iż-żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi jmittidu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal ma x'issir inqabblu għas-salt ngħatalla. Jew bliema parabola nfissruha. Qisha żerrija tal-mustarda din meta tinżera fil-ħamrija il-liċken fost
iż-żriera kollha fuq l-art, imma wara li tinżara tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha. U toħroġ frijej wesgħin hekk li l-għasafar tal-ajr ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. Ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma. U mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom, imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Tliet paraboli sempliċi sbieħ. Interessanti l-aħħar kumment tal-Evanġelista b'ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma. Mela Ġesu qiegħed fl-eqqel tal-ministeru tal-predikazzjoni tiegħu. Ġesu kien konvint bħalma kien kiteb Iżajja 6 sekli qabel illi l-Ispirtu tal-Mulej kien ikkonsagrah biex iwassal il-bxara tajba kelma imxandra biex iwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Ġesu ried li kulħadd jifhmu għalhekk aħna nafu li fil-paraboli tiegħu Ġesu juża eżempji xkejknin sempliċi mill-ħajja ta' kuljum. L-eżempji kienu faċli għal kulħadd biex wieħed jifhimhom li forsi mhux dejjem kien faċli u għalhekk San Mark jgħid li d-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu kien ifissrilhom kollox kien kif dawk l-eżempji li kien juża Ġesu idawlu ir-realtà tal-wasla tas-Sant Natal. Jiġifieri tal-wasla ta' żmien ġdid illi kien qed jibda, kien qed jinawgura Ġesu bil-ministeru tiegħu u ovvjament imbagħad l-aktar bil-passjoni, bil-mewt u l-qawmien tiegħu. L-ewwel parabola, il-mużbieħ, kemm kien importanti il-mużbieħ fid-djar tal-Palestina fi żmien Ġesu. Elettriku ma kienx hemm, kien importanti li jkollok il-mużbieħ taż-żejt, mużbieħ li inti tqiegħdu fuq fejn jidher, fuq l-imnara jqiegħduh u mhux taħt il-mod jew taħt is-sodda, ovvjament. Mużbieħ biex jagħti d-dawl tqiegħdu f'post fejn jista' jdawwal il-kamra kollha. Daqshekk ieħor jgħid Ġesu il-kelma tiegħu. Hija kelma ġdida, kelma li tfejja, kelma li taħles. Bxara tajba jgħidna. Il-bxara tajba mhix biex tinħeba jew biex tingħalaq fis-sigriti tal-moħħ jew tal-qalb tagħna. Hija kelma li trid tixxandar għax ma hemm xejn moħħbi jekk mhux biex jingħaraf jgħid Ġesu u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Għalhekk Ġesu jitlob li aħna nikkultivaw il-ħeġġa, iż-żelu għal dik il-kelma li mistednin bħal mużbieħ inxandruha bl-għemil u fejn neċessarju bil-kliem. Għaliex iżid Ġesu bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iż-żejjed ukoll. Hawn Ġesu qed jitkellem fuq l-entużjażmu għall-kelma, fuq is-smigħ, id-don tas-smigħ tal-kelma, fuq id-don tax-xandir tal-kelma, għax min għandu jingħatalu. Jekk hemm id-don jekk nikkultivaw jikber, imma min m'għandux jittaħidlu saħansitra dak li għandu. Imbagħad Ġesu jfakkar illi Alla huwa s-sit tal-istorja. Alla jmexxi it-tkabbir tas-saltna ta' Ġesu, it-tkabbir tas-saltna tagħna. Aħna mistednin nagħmlu l-parti tagħna, ma fl-aħħar mill-aħħar u Alla li jkabbar din jgħidha San Pawl. Ittra l-Korintini, Pawlu saqqa, Apollo żera, imma Alla huwa dak li jkabbar. Dan huwa s-sens ta' din il-parabola. Is-saltna Alla tixbaħ lill-raġel li jkun xeħed iż-żerrija fl-art, rieqed jew imqajjem bilejl jew binar, iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. Tant hu hekk illi Alla jwassalha fil-milja tagħha sakemm tipproduċi
il-qamħ li jinqata' u jinderes fi żmien il-ħsad. Alla huwa dak li jieħu l-inizjattiva biex permezz tagħna strumenti xkejknin imma importanti wkoll ikabbar is-saltna ta' Ġesu. Li forsi f'dak il-mument se tidher xkejkna. Ġesu twieled fil-Palestina ħadem biss dik ir-roqa art. Imma s-saltna ta' Ġesu kellha tixteret u ssir siġra kbira illi tiġbor fiha l-għasafar kollha. Il-parabola t-tielet u l-aħħar waħda meta Ġesu jgħid ma xiex se nqabblu għas-saltna tagħna. U bliema parabola nfissruha. Qisha żerriegħa tal-mustarda din meta tinżara fil-ħamrija illi ċken fost iż-żriera kollha fuq l-art imma wara li tinżara tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha. U jżid Ġesu kif smajna u toħroġ il-frijel wesgħin hekk li l-għasafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkellmu għad-del tagħhom. Ġesu jistedinna nkunu musbieħ jiddi. Il-nisrani huwa msejjaħ li jkun xut ta' Ġesu. Huwa sinjal il-nisrani huwa mistieden li jkun mera tad-dawl ta' Ġesu. Mhux ta' b'xejn illi f'mument ieħor Ġesu li ddeskriva lilu nnifsu bħala d-dawl tad-dinja ma jiddejjaqx jgħidlilna wkoll intom id-dawl tad-dinja. Mistednin nirriflettu lil Ġesu, imħabbtu, il-kompassjoni tiegħu, il-manswetudni tiegħu, l-umiltà tiegħu, il-qawwa tiegħu, il-ġmiel tiegħu. M'għandniex għalfejn naqtaw qalbna minkejja ċ-ċokon tagħna. Illa li x'paż-żerriegħa tal-mustarda kull azzjoni xkejkna għax immexxija u mkabbra minn Alla l-Missier illi qiegħed dejjem wara kull inizjattiva tajba tagħna, hekk Alla kapaċi jagħti sens lil kull azzjoni, lil kull kelma żgħira tagħna u bil-qawwa tal-Ispirtu ikabbar il-ġid li jista' jsir kemm permezz tal-azzjonijiet tagħna, kemm permezz tal-kliem tagħna. Alla kapaċi ikabbar, jagħti valur, jagħti toma lil-ħajja bħal-melħ għal kull xhieda xkejkna tagħna illi nagħtu għall-imgħallem tagħna Sidna Ġesu Kristu. Nitolbu l-Ispirtu li jimlina bil-ħeġġa, bid-żelu, bl-entużjażmu għall-kelma u għas-saltna ta' Ġesu. Ħanerġgħu nġibu quddiem għajnejna dik il-kelma li diġà fissirniha. Għax kull min għandu jingħatalu u min m'għandux jittaħidlu saħansitra dak li għandu. Kemm hi sabiħa u kemm hi qawwija din il-kelma. Għax min għandu jingħatalu bis-saħħa tal-magħmudija il-mulej Ġesu diġà tagħna dan l-ispirtu ta' entużjażmu, ta' żelu. Aħna mistednin bl-għajnuna tal-istess spirtu li nkabruh għax min għandu jingħatalu. Imma min m'għandux meta aħna mmutu fil-ħeġġa tagħna għall-kelma, għas-saltna, għax-xewqa li nagħtu xhieda għal Ġesu jittaħidlu jgħid Ġesu saħansitra dak li għandu. Dawwalna mulej bis-sempliċità tal-paraboli tiegħek. Għamel li nifhmu l-ġmiel u l-importanza tagħhom minkejja l-umiltà tat-tagħlim tiegħek mulej Ġesu. Ħatkun din il-kelma sempliċi imma ħajja u qawwija illi tkompli tkattar fina l-ispirtu tal-entużjażmu, l-ispirtu taż-żelu għas-saltna tiegħek. Mhux biss għall-glorja tal-Missier, għall-Majeġdent, imma anki għall-ġid
taħutna bil-ġuħ u bil-għaċ għal-kelma. Insellmu.